Bħala parti mill-konsultazzjoni dwar il-Viżjoni Malta 2050, is-Segretarjat Parlamentari għall-Gvern Lokali flimkien mad-Diviżjoni tal-Gvern Lokali u t-tim ta' Viżjoni Malta 2050 organizzaw 3 laqgħat ta' konsultazzjoni bit-titlu Envision 2050 lejn komunitajiet reżiljenti. Dawn il-laqgħat iffokaw fuq il-kontribut siewi tal-qasam tal-Gvern Lokali u tal-entitajiet u dipartimenti li jaħdmu fil-qrib tal-Kunsilli u r-Reġjuni. Għal dawn il-laqgħat attendew l-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali, l-Assoċjazzjoni Nazzjonali għas-Segretarji Eżekuttivi Kunsilli Lokali, kif ukoll rappreżentanti minn dipartimenti u entitajiet governattivi li jaħdmu id fit mal-Kunsilli Lokali. Waqt dawn il-laqgħat, is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli stqarret li r-reżiljenza u l-kapaċità li jaddattaw irwieħhom għal kull eventwalità fil-livell ta' Gvern Lokali huwa essenzjali sabiex iħarsu u jtejbu il-kwalità tal-ħajja tan-nies kif ukoll isaħħu l-inklużjoni soċjali, jippreservaw il-wirt kulturali u jħarsu l-ambjent ta' madwarna. Għadna kif lestejna 3 laqgħat ta' konsultazzjoni mal-imsieħba tal-Gvern Lokali ma' entitajiet governattivi ma' dipartimenti sabiex smajna il-viżjoni tagħhom għall-2050 sabiex ikollna kunsilli lokali aktar b'saħħithom, ikollna komunitajiet reżiljenti. Għal dawn il-laqgħat kien hemm preżenti wkoll id-Direttur Ġenerali għall-Gvern Lokali Emily Vassallo li enfasizzat l-importanza li l-Kunsilli Lokali u Reġjonali jingħataw lok biex ikunu ċentrali fid-deċiżjonijiet minn entitajiet u dipartimenti tal-Gvern li jkunu se jimpattaw il-lokalitajiet rispettivi. Min-naħa tat-tim ta' Viżjoni Malta 2050, Roberta Albanese Dalli spjegat kif il-Viżjoni Malta 2050 se tolqot lill-irħula u l-bliet f'diversi setturi, kemm jekk qed jippjanaw mobilità, sigurtà, inklużjoni, turiżmu fost oħrajn.